Preview. Preview. Il-lejla tajba l-kulħadd, Julian magħkom illum ħanitkellem fuq il-partita ta' nhar il-Ħadd li għadda bejn il-Liverpool kontra il-United li spiċċat b'riżultat diżappuntanti ferm ta' xejn b'xejn. Kienet partita fejn ħafna mill-supporters tal-Liverpool stennew li ħantom tkaxkira lill-United, però logħbi bħal dawn minn dejjem kienet li pa' speċi rilevanti minn mhix format dej tim wieħed, logħba derby li tikkunsidraħha form always goes out of the window, as in relevanti minn forma day team kollox jista' jiġri. Din konna rajni għas-sena l-oħra fejn pereżempju il-United kienu ħadu l-Carabao Cup u għaddejjin minn tajjeb ħafna. U Liverpool kienu għaddejjin minn season mhux staġun li tgħid li kienu sejrin tajjeb, però meta lagħbu kontra l-United il-Liverpool kienu taw seba' u llum il-Liverpool kienu għaddej minn forma tajba United forma ħażina u xorta spiċċat riżultat ta' xejn b'xejn. Turi wkoll li fil-futbol f'ċertu logħob il-form ta' kif għaddej tim bħalissa ma tfissirx ħafna. Alla volja ċertu ċirkostanzi tagħti daqsxejn konfidenza lit-tim biex pa' speċi tagħti l-kuraġġ li jiddominaw u jagħtu kaxkira jew imqar iġibu 3 punti, però l-Liverpool murewx għal il-każ illum. Bħala wirjiet ta' dal-aħħar logħbi tal-Liverpool ma kinux mill-aħjar li ġidna tajba li konna tinġibu riżultati, pereżempju mal-Crystal Palace away ma konniex mill-aħjar, però ġibna riżultat, ma' Sheffield United away ukoll ġibna riżultat. Mal-Fulham skorejna 3 goals sbieħ ħafna, però il-performance ma kienx mill-aħjar u llum il-performance ma kienx mill-aħjar u spiċċajna batejna biex niskurjaw. Biex nitkellem fuq il-pożittivi tal-logħba tal-lum, id-diviża ħassejt li labet tajba ħafna, Trent ipprova jikkrea sal-aħħar u anke iddefenda tajjeb kontra Garnacho, Rashford u min kien hemm fin-naħa tiegħu u fejn kellu bżonn jiddefendi fl-opinjoni tiegħi jiddefenda tajjeb ħafna. Is-center backs Konate u Van Dijk kienu b'saħħithom u proteġew id-diviża tajba ħafna tal-Liverpool. Van Dijk speċjalment kull darba li jkun hemm azzjoni jkun involut jagħmel logħba faċli ħafna. Nafu li huwa center back kbir u jagħmel logħba faċli u hekk. Tsimikas ukoll ġobni ħafna kontra Anthony li kienet jilgħab man-naħa tiegħu. He dealt with him very well u hekk, però kien hemm daqsxejn ta' wirjiet negattivi minħa tal-Liverpool. Dominic Szoboszlai l-aħħar ftit logħbiet tkellimt qabel li ma kienx qed juri l-istess livell ta' wirjiet li kien qed juri fil-bidu. Rajna li fil-bidu kien beda tajjeb ħafna, però dal-aħħar jisubatta naqa'. U waħda mill-fatturi issa tkun li kien qed jilgħab ħafna logħbiet iżżejjed, pereżempju fl-Europa League kien qed jilgħab fejn normalment ma jkollni bżonn indaħlu players bħalu biex jibidlu l-logħba. Pereżempju fl-ewwel logħba tal-Europa League kont semmejtha minn għalijek u sejr żbaljat f'wieħed mill-videos ta' qabel fejn qed li konna nitilfu mal-Lask fl-ewwel logħba tal-gruppi u kellna bżonn lilu jidħol biex jibdel il-logħba. Kontra Leicester fil-Carabao Cup fejn tistenna li Liverpool jagħmel aħjar kellna bżonn lilu biex jidħol alla volja kien skurja gowl sabiħ ħafna. Bir-rispett kollu ma kellniex għalfejn pa' speċi ndaħlu l-aħjar players li kienu fl-iskwadra. Barra minn hekk Gravenberch ukoll kien hemm mumenti ura li kellu azzjoni tajbin, però
jisu kemm xi ħaġa ma kienitx qiegħda tidher tajba u hekk u sfortunatament sofra injury oħra. Kellu jinqala madwar wara sielob u żdiedet il-lista ta' injuries li għandhom il-Liverpool wara l-injuries li diġà sofrejna b'Tiago, Stefan Bajcetic, Andy Robertson, Alexis McAllister, Joel Matip, ġifieri daqsxejn players li huma importanti ħafna li mhux kollha neċessarjament jibdew kull logħba, però ikollok il-preżenza tagħhom pa' speċi biex tibdel tagħmel squad rotation u hekk hija utli li jkollok dawk il-players pa' speċi. Tiago bl-esperjenza tiegħu mal-Barcellona u Bayern Munich illi kien lil Bayern speċjalment jirbħu sensiela ta' Bundesligas li għadhom sal-lum jirbħuhom, kif ukoll kien player importanti ħafna meta ħadu Champions League 3 snin ilu. McAllister li kien importanti ħafna mal-Brighton illi wassalhom biex jispiċċaw fl-Europa League u f'post fl-Ewropa l-ewwel darba fl-istorja tal-klabb. Ryan Gravenberch alla volja ma kienx jingħata ċans kbir mill-coach tal-Bayern, xorta player utli ħafna li jkollok fl-iskwadra x'pa' speċi diġà għandu l-esperjenza mal-Ajax meta kombinazzjoni kienet jilgħab taħt il-coach li għandhom United palissa Erik ten Hag. Stefan Bajcetic kien player li sar l-oħra fejn kollox tista' tgħid kien der ħażin kien wieħed mill-unika affarijiet pożittiv ħarġ minn dak l-istaġun kienet juri li pa' speċi għandu l-potenzjal dan il-player. Però nixtieq nitkellem ukoll fuq il-logħba ta' nhar il-Ħadd li għadda illi jiena mhux persuna ħobb immaqdar it-tim tiegħi stess għax nipprova nkun pożittiv fejn jista' jkun, però waħda mill-problemi li qed nara mill-Liverpool bħalissa hija l-attakk li nista' ngħid li fl-aħħar 5 logħbiet fil-Premier League li labna kontra is-City, il-Fulham, ix-Sheffield, Crystal Palace u l-logħba ta' nhar il-Ħadd li għadda kontra United mill-attakk tagħna skurja gowl wieħed biss illi kien l-equalizer ta' Salah kontra Crystal Palace illi ġab il-200 gowl mal-Liverpool. U din hija ħaġa illi tinkweta kull spettatur tal-Liverpool għax pa' speċi kien ċertu momenti fil-bidu tal-istaġun fejn il-Liverpool sta' tgħid kellha wieħed mill-aħjar attakki fil-Premier League, però tinduna li pa' speċi dal-aħħar ftit logħob l-attakk kull ma rnexxielu jġib gowl wieħed fl-aħħar 5 logħbiet hija ħaġa li tikkonċerna kemm it-tim kif ukoll spettaturi tal-Liverpool għax pa' speċi l-attakk jagħtem biex jirbaħ il-logħob. Pereżempju Ferguson darba qal attack wins you games, defense wins you titles. Illi jiena nemmen il-diviża tagħna għandna potenzjal biex nirbħu l-lig, però mingħajr attakk illi jiskurja konsistenti jew jikkrea mod regolari tkun vera diffiċli biex tirbaħ il-lig għax l-attakk normalment jirbaħlek il-logħob. Biex nitkellem fuq l-urja ta' Wataru Endo li biex ngħidilkom il-verità kont daqsxejn sorpriż għax mill-bidu kienet dejret li kienet tkun challenge li tara lil Endo jilgħab kontra United, però fl-opinjoni tiegħi kellu logħba tajba, mhux li ngħid kellu logħba kbira ħafna li kien man of the match u kien l-aħjar play tal-partita jew hekk, però ħafna mill-affarijiet li kellu x'jagħmel dina sew. Sfortunatament ma ġibniex 3 punti, però dawn huma logħbiet li jiġru pa' speċi x'kultant ħadd irbaħ il-logħob, xi kultant le, ħadd tiġik tajba, ħadd tiġik ħażina. Mohamed Salah kont daqsxejn sorpriż li ma kienx involut daqshekk alla volja kellu partita mhux mill-aħjar u tistenna li jagħmel aħjar. Salah dejjem player li jipprova, anke meta tiġi ġurnata ħażina jipprova jagħmel minn kollox biex irabaħ il-logħba lill-Liverpool, però illum ma kienx il-ġurnata tiegħu u dan l-aħħar għaddej minn forma mhix tajba hekk. Luis Diaz
il-logħba kontra United kien hemm mumenti fejn ura li kien possibilment l-aħjar attakkant tagħna, però meta kellu l-1v1s kontra Anthony rajtu bata ħafna, nemmen li bejn dawk iż-żewġ plejers mis-Sud Amerika li Anthony kellu partit aħjar, kien plejer li qed jipprova jġib l-affarijiet għaddejn il-United, ura daqsxejn potenzjal fl-attakk. U sfortunatament Luis Diaz ma tantx għamel impatt fil-logħba u kif ukoll Darwin Núñez. Jiena Darwin Núñez bħala plejer ma narax ħażin, narah plejer tajjeb u hekk għax jipprova jirsisti meta jelab hu plejer kapaċi li joħloq il-problemi l-tim li kien qed jilgħab kontrih, però meta jkollu jisu dak iċ-ċans quddiem il-lasta ikun jisu daqsxejn inferfex jew f'pożizzjoni ta' offside. Pereżempju kien hemm mument lejn l-aħħar tat-tieni partita ftit qabel ma nqala biex daħal jekk mhux sejjer żbaljat Harvey Elliott minfloku għax kien hemm double substitution minn għalih Harvey Elliott u Curtis Jones daħlu flok Luis Diaz u Núñez fejn kien hemm potenzjalment azzjoni ta' penalty li kien daqsxejn 50-50 u Núñez minflok ma jiġri tal-ballun biex jipprova jikkrea xi ħaġa qisu waqaf daqsxejn biex jara jekk ir-referee ħajati penalty jew le. U nemmen li dik l-azzjoni kellu jagħmel aħjar għalija. Però biex nagħlaq dak kollu li qed fuq il-partita tal-lum kien riżultat disappuntanti ferm għal-Liverpool għax tikkunsidraw wkoll li dal-aħħar ftit snin li labna l-United Old Trafford kważi dejjem riġna rebbieħa u dal-aħħar ftit anke b'scoreline kbir. Stennejt li l-Liverpool ħajamlu aħjar għal volja ma kon sorpriż li kun ħajwaqgħu punti mhux għax nemmen ma nemmenx fit-tim tiegħi, anzi jien nemmen li la qegħdin hemm la qegħdin fost tal-ewwel għandna ċans biex nieħdu l-lig. Ovvjament logħbiet bħal dawn, meta jiġu logħbiet bħal dawn pa' speċi tgħid illi maħniex lesti jew hekk imma fil-verità skont kif tiġi l-logħba hekk pa' speċi ma tistax tgħid se jiġi l qudiem. Tista' tgħid pereżempju l-Liverpool jaqbdu forma tajba ħafna u min ukoll tikkompeti l-lig li f'dal każ bħalissa l-Arsenal u s-City u forsi Tottenham għal volja ma nemmenx li Tottenham għandhom biżżejjed biex jirbħu l-lig forsi waqgħu il-punti, ma tistax tgħid fl-aħħar mill-aħħar fil-futbol. Imma all in all kienet partita disappointing tikkunsidra li l-Liverpool kellhom 11 corner u madwar 34 shot u għaz daħal imqar ballun wieħed jew tnejn. Ikollok issaqsi l-mistoqsijiet pa' speċi x'inhu jiġri eżin għala tifgħalu daqshekk. Anyway, nirringrazzjaw tal-ismajtu l-analiżi min-naħa tiegħi fuq il-partita ta' nhar Ħadd li għadha bejn Liverpool kontra l-United. Issa ħadu reklami u mbagħad ngħaddu Ant Oliver biex jiddiskuti l-analiżi tiegħu fuq l-istess logħba. Nsellmilkom. Ngħidu għal-aħħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa Birkirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lill-eżistakom. Mela d-darba għamlu tmani tixtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu f'idejn l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-minit li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Nselmilkom jiena Oliver Cicluna, qed ninaqat magħkom wara il-partita ta' Manchester United kontra Liverpool, partita li nammetti ma tantx kont qed nistenna b'tant perqa minħabba ir-riżultat fl-aħħar konfront li kellna ġewwa Anfield fl-istaġun li għadda bħala tim ta' Manchester United fejn kulħadd jaf x'inhu dak ir-riżultat meta United kienu ġew megħluba biskoru umiljanti ta' 7-0. Rajna logħba fl-opinjoni tiegħi li l-possess kien xaqleb ħafna lej il-Liverpool provaw jinfiltraw il-difiża ta' tim ta' Manchester United. Manchester United naħseb Ten Hag għalkemm nikkritika ħafna darba li niżel biex jiddefendi l-logħba żgur ma rridx li t-tim tiegħu ikompli jiġi umiljat u għalhekk naħseb li enfasizza ħafna li t-tim ta' l-players li kienu se jilagħbu tajjeb li nsemmi li hemm numru ta' players ta' first team ta' tim ta' Manchester li llum ma setgħux jilagħbu minħabba jew injury jew inkella ħabba suspension u għaw insemmi mingħajr dubju il-fatt li Fernandes għala karta safra fl-aħħar logħba u jiena għandi dubji tiegħi fuq il-fatt li għala di karta safra biex jiskapula din il-logħba, ma fl-opinjoni tiegħi Fernandes jekk għamel hekk naħseb kuxjenzament jaf li żbalja għax il-players tal-lum labu b'logħba qalbina hemm players li għandi dubji fuqhom teknikament bħal eżempju Amrabat ma narax player ta' tim ta' Manchester United jiena, però prova, ġifieri ngħidu hekk, ġifieri jiena llum il-ġurnata nitkellem fuq Manchester United bil-limitazzjonijiet kollha tagħhom u bid-disfatti kollha ta' dan l-istaġun. Dan l-istaġun Manchester United tilfu ħafna logħbiet, inqalgħu mill-Carabao Cup, inqalgħu mill-Champions League b'mod umiljanti għax ġejna l-aħħar fil-grupp ukoll. U tista' tistenna wkoll li t-tim bħala psikoloġija tal-players bdejt nistenna ħafna għar fil-logħba tal-lum. Mentri tal-Liverpool, sħabna tal-Liverpool naħseb jiena kienu qed jistennew li tuna forsi mhix seba' darba ma pretendew żgur li jerbħulna u forsi jerbħulna b'distakk anke biex jerġgħu jitilgħu f'ras il-klassifika, però jiddispjaċini qarralhom f'ras il-klassifika għalissa ma jitilgħux. Fil-fatt it-tim ta' Arsenal aħna bħala tim ta' Manchester żgur mhux qed nimmiraw li nkunu f'ras il-klassifika at this moment in time, nammettu li t-tim mixjat hemmhekk, però l-logħba llum uriet li kellek kienu kapaċi anki il-goalkeeper li kien kellu ħafna pressjoni fuq Onana isommu it-tim ta' Liverpool li it-tim ta' Liverpool beda joħloq pressjoni fuq it-tim ta' United. Rajna il-ftit chances li ħolqu Manchester United fl-opinjoni tiegħi Højlund għal xi raġuni
mhux qed jirnexxielu isib ix-xibka tisibha diffiċli ħafna anke biex jirbaħ il-ballun u jattakka forsi għax ukoll anke f'partiti oħrajn il-kollegi tiegħu ma tantx qed ifittxuh mentri meta hu jaqbad il-ballun ħafna drabi jidher li su ma tantx għandu l-esperjenza speċjalment kontra goalkeeper tal-istatura ta' Liverpool li jinfiltra u jiskurja. Manchester United mingħajr dubju għandhom bżonn striker matur, għandhom bżonn striker li kapaċi joħloq iċ-chances u isib il-xibka. Rajna players li labu tajjeb, ġifieri jiena forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi, però Anthony fl-opinjoni tiegħi għamel logħba tajba, kien lab b'enerġija u għamel l-almu tiegħu. Fl-aħħar rajnieh jinbidel meta daħal Pellistri, fil-fatt anki sostitwixxi Ten Hag lil Garnacho ma Rashford mhux għaddej minn xi vena tajba, minn xi forma tajba, imma l-aħħar ftit ħin tal-partita il-ftit li miss il-ballun kien jgħid hemmhekk għalkemm ma ħoloqx xi chances partikolari ta' goal scoring. Jiena ngħid għalija meta rajt l-Elliot u l-Gakpo diħlin nibża naqra l-fatt li huma players speċjalment Gakpo li kapaċi jsibu x-xibka u players anke f'partiti oħra, eżempju Milux fl-aħħar partita Elliot ta' rebħa lil-Liverpool fl-aħħar ħin tal-partita u anki dawru telfa minn għal-rebħa. Jiena mhux ħanejt isna rbaħna lik li ġejna droma l-Liverpool għax naħseb inkun naqra ċajt, imma stennejt li ħanitilfu u li tiġi draw f'Anfield ħanejt li hija xi ħaġa pożittiva għal Manchester United fl-istat li jinsabu ġew fih. Issa naraw il-lob li jmiss is-sibt li ġej kontra West Ham u mbagħad fit-26 ta' Diċembru tim ta' Manchester jiltaqa' ma' Aston Villa, żewġ timijiet li West Ham rebħu wkoll, Aston Villa dawru telfa għar-rebħa għaddejjin fena tajba u għedin f'pożizzjoni fil-qoċċata tal-Premier League. Jiena fuq din il-logħba m'għandix insemmi iżjed, kuntent. Nixtieq infakkarkom li dan il-filmat tistgħu issibuh fuq YouTube. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma Game Breaker, El Catalan, Spaces u The Barber Room. Mingħajrhom ma nkunux nistgħu ntella u nkomplu dan il-programm. Ukoll nixtieq infakkarkom li għada Migzone fit-8:30 ser ikollu 3 persuni, Joseph fil-fatt ħajkun qed jitkellem fuq il-logħba ta' Milan kontra Monza fejn Milan ħarġu rebbieħa. Konna l-Kert li ħajkun jitkellem fuq Arsenal u kontra Brighton fejn Arsenal ħarġu rebbieħa, u ħajkollha wkoll il-Karl fejn jitkellem fuq Bologna kontra Roma. Nirringrazzjakom, Glory Man United.